Merħba tfal, rġajna ntqajna storja oħra. Daw l-istejjer huma miġuba lilkom il-Kunsill Lokali ta' Ħalsafi flimkien mal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Illum għandna ktieb li jirrigwardja x'taħsbu? Mal-arloġġ. Xi ħaġa tal-arloġġ. Infatti dak jiena ħadtu minn ktieb li kienet għamlet Ġulja lejn l-iskola. Tajjeb, ġifieri probabbilment għandkom wieħed bħalu u tistgħu tfittxuh u tilagħbu magħna u tkompli taqraw magħna. Mela, ħanejdilkom għalfejn ġib dan l-arloġġ jiena miegħi. X'għandna hawnhekk fil-faċċata tal-ktieb? Għandna arloġġ. U kozza, ajruplan, tifel u ballun, u bicycle, u tnejn buqu u l-baħar. Għandna daqsxejn affarijiet mhux ħażinux. Il-tifel fuq il-sakku għandu miktub Tony, mela naħseb jismu Tony. Min jaf, issa naraw mela jekk Naħseb għandix. qed jilgħab il-futbol. Naraw jekk għandix l-istorja ta' Tony mela. Imma dan għaw l-ispeak ukoll u n-numri, għax hawnhekk għandna dan. Għandna l-arloġġ ikollu n-numri. Liema numri jkollu mill-wieħed sat? 10. Sa 12 ikollu l-arloġġ ikollu daw in-numri. Bħal tagħna, imma kif bdiet tgħid in-Nodri Ann, dan għandu dawn il-kliem fuqu, għax dak huwa t-titlu tal-ktieb. U t-titlu tal-ktieb tal-lum huwa Tlaqna u Wasalna. Naħseb għalhekk ikollna bżonn il-ħin u biex nitilqu fil-ħin u naslu fil-ħin. Tħobbu tkunu fil-ħin intom? Tajjeb inkunu fil-ħin u aħjar milli nkunu tard. Mela, Nodri Ann tiġa tgħidilna għandna pereżempju Ajruplan, karozza. għandna żewġ mezzi ta' trasport hemm fuq, però anke hawn isfel. Jiena qiegħda li kien nibqgħu l-iskola. Ekku, mhux dawk biss għandna mezzi ta' trasport, għandna Rota. ir-rota u għandna wkoll Papuri. il-luzzu hawnhekk għandna luzzu, imma hawnhekk għandna vapur kbir iva. Tapinu, tafu li ma vapuru dan. Tapino. Tawdex, il-vapur tawdex. Għandu isem ukoll, numru għandu propja, il-luzzu għandu numru mija mela kvet li ntaraw. Apparti il-ħin, għandna diversi tipi ta' trasport hawnhekk fuq quddiem ta' dan il-ktieb. Apparti l-isem tal-ktieb, bitri iktar żgħar għandna l-isem ta' Angel Marie Haber. X'ngħidu li hija Angel Marie Haber? Hija l-persuna li kitbitilna l-istorja mela. Kitbet u kienet il-Belġi. L-awtriċi ta' dan il-ktieb tajjeb ħafna. Melek ħarisna lejn quddiem ta' dan il-ktieb u tafu tgħiduli il-ħin x'inhu hawnhekk fil-faċċata. 3 it-tlieta u anke l-arloġġ tiegħi qiegħed juri t-tlieta qegħdin juru l-istess ħin. Ħandawar fuq wara tafux. Ħarsetta. U ħanaqra l-ħarsetta. Eka muħtetta. Hemmhekk hemm tabella tat-traffiku mhux tat-toroq. Footsteps tas-sarbu tan-nies. U mappa. Hemm mappa u hawnhekk għandna Bokla. għandna l-boxla tajjeb. U għandna din is-sinjal tal-katal. Għaw xi ħaġa hekk. Għandek miktub għal-bissima. Għand bissima għandna dan is-sinjal li nsibu fit-toroq. Ħanaqra l-ħarsetta jien. Deħlin ħafna nies fid-dar, wieħed il-kennija, triq lil-wien ħald bissima. Min ġej bil-mixi jew bir-rota, bil-karozza jew b'tal-linja, min ġej bil-baħar u mill-ajru. Int bistieten tgħaddi sandhom. Ħabbat il-bib u jiftħulek. Nafu fejn irridu mmorru imma biex jiftħulna. Għandna l-bib u hawnhekk inserta li għandna l-indirizz. L-indirizz ħanerġa' ngħidulkom. Wieħed il-kennija triq lil-wien ħald bissima. Mela nafu fejn qiegħda din id-dar. U jiena ħanurijilkom id-dar. Hawn qiegħda d-dar. Kull kulur araw. Triq lil-wien il-sem ta' triq.
U għaw kolla jkunu Għandu l-bib ta' barra raw numru wieħed il-kennija dak il-bib huwa mela sibnija d-dar. U għam xemettu għanne. Hemmhekk hemm il-kaxxa ta' litri biex ikunu jistgħu jimpustawlhom litri fiha. Mela nafu li mija id-dar. Għanek jisu għattus. Wara t-tieqa hekk qisu vera. Tajjeb, mela issa sibnija d-dar, nafu fejn iridu mmorru. X'taħsbu mela nibdew inħarsu lejn il-ktieb? Ija. Tajjeb. Mela l-arloġġ fidejk u Adrian. L-ewwel li ħanibdew billi inħabtu l-bib mela fidejkom bum bum. Ħabbat il-bib min ġie? Ejja ħanħarsu daqsxejn lejn l-arloġġ. X'qiegħed juri l-arloġġ tagħna hawnhekk? Qiegħed juri l-ħin ta' nofsinhar. Mela Adrian għamilulna bħal dan l-arloġġ, għamilulna nofsinhar. Mela nofsinhar ifisser illi ż-żewġ idejn tal-arloġġ ħajkunu tnejn jippuntaw lejn it-tnax orjulhom daqsxejn ħalli nuru illi huwa nofsinhar. Tajjeb, nofsinhar. Inġi f'nofsinhar. F'nofsinhar wasal il-papà mix-xogħol. Huwa ġie lura d-dar bil-karozza. Kellha tiftaħlu l-mamà għax nesa iċ-ċavetta d-dar. Seta' jidħol il-papà? Għaliex? Għax ma kellux iċ-ċavetta x'jimsi għad-dar. Nesa ċ-ċavetta waraj, allura kellha tiftaħlu il-mamà. Mela min ġie l-ewwel? Il-papà. Il-papà wasal l-ewwel id-dar, wasal id-dar f'nofsinhar. Naraw x'ġej xi ħadd ieħor. Ejja nerġgħu inħabtu. Bum bum. Ħabbat il-bib. Min ġie? Biex taħsbu li ġie min ġie din il-persuna li ġiet, Biex taħsbu li ġiet? L-ajruplan, dil-persuna ġiet minn barra tajt. Għax hawnhekk għandna ajruplan. Kenna ajruplan quddiem Iva. Iva tal-Linja Nazzjonali ta' Malta, tal-Linja tal-Ajru ta' Malta. U fiex ħin urina daqsxejn Ġulja Lin. Il-ħin huwa is-sija ta' wara nofsinhar, mela għaddit sija. Il-papà ġie f'nofsinhar u xi ħadd ieħor qisu ġie fis-sija ħanaraw min ġie. Fis-sija waslet it-sija Flair mill-Awstralja. Hija ġiet bl-ajruplan. Ġiet bil-bod din it-sija Flair. Tajt, għal xiex ġiet, Għal xiex ġiet tajt. Għax qed timmissjhom u ġiet tarhom? Min jaf. Rġajna, ejja nerġgħu nħabtu mal-bib. Bum bum. Ħabbat il-bib. Min ġie? X'ħenu issa? Irranġalna l-arloġġ, Adrian, nara, irranġalna l-arloġġ. Tajjeb ħafna. Orjulna. Qegħdin naraw l-arloġġ juri issa tejn ta' wara nofsinhar issa. U apparti l-arloġġ li qed jurina l-ħin, hawn x'għandna hawnhekk? Il-vapur ta' Pinu pal-lefta. Il-vapur ta' Għawdex ta' Pinu. Tajt min ġie minn Għawdex. Fis-satejn waslu it-siju Salfu u t-sija Rita bil-kuġin Anton u l-kuġina Anna. Huma ġew minn Għawdex bil-vapur. Għalfejn qed jiġu daw in-nies, Għax qed jimmissjawa. Li ħanaraw. Irġajna ħanħabtu, bum bum. Ħabbat il-bib, min ġie? Ejja ħanaraw daqsxejn x'ħenu issa, x'ħenu Ġulja Lin. It-tlieta ta' wara nofsinhar d-darba, it-tlieta. U għaw bisfel x'għandna hawnhekk.
Mhux vapur dan ngħidulu luzzu. Luzzu, u niżgħar minn vapur. Min ġie tajt, tridu naraw. Fit-tlieta wasal it-Tiju Mikiel u wasal bil-luzzu. Ġab miegħu lill-pejxu il-qattus, hemm warawh. Ġab miegħu il-pejxu wkoll. Dan ukoll bil-baħar ġie. Bil-luzzu. Mela hawnhekk kellna lil Tiju Salvu u Tija Rita u l-kuġini Anton u Anna li ġew bil-vapur Tawdex. U issa kellna li Tiju Mikiel li ġie bil-luzzu. Laħwa kemm ġejjin nies? Fejn ġejjin dan nies kollha? Nkomplu naraw. Ejja nerġgħu nħabbtu. Bum, bum! Ħabbat il-bib. Min ġie? X'ħin sar issa, x'ħin sar? Ejja nħarsu lejn l-arloġġ. Isu Adrian. X'ħenu? Tajjeb, saru l-4 ta' wara nofsinhar u rina l-arloġġ. Dawru ftit. Tajjeb, saru l-4. U għawx qed naraw id-darba u isfel. Il-karozza tal-linja, il-karozza tal-linja. Hawnhekk għandna mappara. U hawnhekk għandna il-numru tal-karozza, il-numru tal-karozza l-ħald bis-sima huwa 363. Mela min irid imur ħald bis-sima, dak il-numru rrid jaqbad, it-363. U hawnhekk għandna l-ħinijiet tal-din il-karozza tal-linja. Ħobbu tmorru x'imkien intom bil-karozza tal-linja? Tajjeb. Ħanaraw min ġie bil-karozza tal-linja mela. Fl-4 waslet uħti Marija iġiet bil-karozza tal-linja. Ġejjin nies. Ejja ħanerġgħu inħabtu. Ejja ħanħabtu. Bum, bum! Bil-mod. Ħabbat il-bib. Min ġie? Ejja ħanerġgħu inħarsu lejn l-arloġġ. X'ħenu? Il-5 ta' wara nofsinhar. U x'qed naraw hawn isfel? Karozza tal-linja imma mhux minn tissa mill-antiki din narawha. Għandna karozza tal-linja antiki, infatti anke hawnhekk għandna ħafna biljetti li qabel kienu jintużaw fuq il-karozza tal-linja l-antika. Ikun differenti l-biljett tal-ajru wkoll iva, imma wkoll ikollok biljett vera. Fil-5 u jaqtawlek biċċa kienu vera. Fil-5 kien ajruplan. Fil-5 wasal it-Tiju Chance u ġie il-karozza tal-linja l-antika. Ma nafx kif jien irnexxielu juża il-karozza tal-linja l-antika, imma Tiju Chance irnexxielu. Ġieli rkibtu fuq xi karozza tal-linja mill-antiki intom? Le, aħna qatt ma rkibna huma ta' mhux jiena. Ma nafx intom imma jekk qatt xi rkibtux jew le. Nerġgħu nħabbtu. Bum, bum! Ħabbat il-bib. Min ġie? X'ħenu issa? X'ħin sar? Tajjeb, saru is-6 Orjun, Adrian, saru is-6 ra. Issa. U għaw isfel x'għandna? Għandna żiemel flimkien bil-karettun, mhux waħdu żiemel. Jew ħmara, ejja ħanaqra. Ġew fuq u tajt bil-karettun, ejja ħanaqraw. Ħanarawux żiemel jew ħmar. L-ewwel naqraw irridu mhux hekk biex inkunu nafu. Fis-6 waslu in-nannu Kalanċ u n-nanna Sunta. Huma waslu bil-karettun u l-ħmar griżu.
Mela x'inhu huwa dan? Ma. Huwa ħmar, mela ġew bil-karettun daw. Taħsbu li dawn mhux xejn jivvjaġġaw daw it-tnejn. Bil-karettun id-dum naqra iżjed hux. Imma waslu wkoll ta' fis-sitta waslu. Jimxi bil-mod hux miskin, ma jistax jaġġel ħafna. Imma insomma l-importanti li huma waslu wkoll u waslu fil-ħin tajjeb. Għaxi kollu taqaj juġaw. U jrid iġġor it-tabija. Ta' dawn iż-żewġ minn nies hux sanna n-nies. Għaddajba kien hemm storja balu. Hawn ħafna stejjer bil-ħmar. Kien jimxi bil-mod. Kien jimxi bil-mod tajjeb. Kien ċat fatridu biex-xaċċi. Ejja ħanerġgħu inħabtu. Bum bum. Ħabbat il-bib. Min ġie? X'kien sar issa? Seba. Is-seba orijunna Ġulja Lin orijunna. Tajjeb saru s-seba. U għaw wisper issa x'għandna? Karettun reġgħanna hawnhekk. Seba. Karettun dan. Dan jien. Seba. Għandna l-kisu karozzina hawnhekk hux. Bħalma ġieli naraw, pereżempju l-Belt Valletta jew l-Imdina, ikunu iktar għat-turisti. Forsi ġieli rajtu bħalhom. Ġieli rkibtu fuq xi karozzin intom. Ma tixtieq, xi darba titilgħu. Konna nimmissu Immissu iż-żiemel orrat. Fis-seba wasal it-tiju Ġanni u wasal bil-karozzin u d-debba Ziffa. Tħaffef naħseb din la jisimha Ziffa. Naħseb ħaffet naqra, ħaffet kemm setat. Kien ġej in-nies. Ejja nerġgħu inħabtu. Bum bum. Ħabbat il-bib. Min ġie? Araw naqra issa l-ħin, araw naqra issa. Ħandawru din, ara ħandawru din issa li hawnhekk. Ejna ftit, Ġulja Lin inti, ejna ftit. Il-ħin issa huwa is-7:15 Orjula Modrien. Tajjeb, il-ħin issa huwa is-7:15 araw. Issa il-minutira twila ma tix tipponta lejn 12 immissa jda fuq it-tlieta qed turina l-kwart. Mela l-ħin issa huwa is-7:15 għaddit kwarta mill-ewwel law. Fis-7:15 wasal hija l-kbir Pawlu. Huwa ġib il-mutur. Jaġġel dan tajt biex jasal. Ma naħsibx li dam ħafna u bil-mutur. Rrid joqgħod ħafna attent immara. X'għandu fidu hawnhekk? Dan jaġi. Għandu elmu fidejh għas-sigurtà tiegħu. Dan jaġi. Jaġġel. Ġulja. Ejja ħanerġgħu inħabtu l-bib. Bum bum. Ħabbat il-bib. Min ġie? X'kien sar issa ħarsu lejh? Le, erġa' prova. Tajjeb ħafna. Saru is-7:30. Saru is-7:30 mill-ħaddit kwarta minn x'ħin ġie bil-mutur. Pawlu. Laħqet għaddit kwart oħra u issa saru is-7:30. Min ġie fis-7:30? Fis-7:30 wasal il-ħabib tiegħi Xandru. Huwa ġib ir-rota. Hemm ir-rota. Għandkom rota intom? Rota għandna, hux rota għandna. Tajjeb. Ġew inħabtu. Bum bum. Ħabbat il-bib. Min ġie? Ejja ħanaraw naqra l-ħin, ejna ftit, Ġulja Lin inti ejna ftit. Il-ħin hawnhekk hija tjuri it-8:15. Fadal kwarta biex isiru it-8 ta' filgħaxija. It-8:15 mela l-kbira qiegħda fuq id-9 u ż-żgħira qiegħda ftit qabel id-9 fuq it-8. Għana nagħmlu fuq it-8 ħalli ma nitgerfxux.
Namlu għajek, tajjeb, namlu għajek. Orjulna ftit. Tajjeb, saru. Sar il-ħin hawnhekk għaddit kwart oħra mill-ewwel law. U x'qed naraw hawnhekk? Qed naraw ħafna passi ta' dawn it-tnejn ishom tagħhom biss imma ta' dawn iż-żewġ ġimgħin nies. Ta' dak il-kelb ukoll. Ma dan me-pep tiegħu. Dan me-pep tiegħu għax din jidaraw u dan jagħti. U dak hija fin-nofs mela. Ħanaraw x'tagħhom. Fit-8 neqsin kwart waslu in-nannu Wet u n-nanna Rosi. Huma ġew bil-mixi, ġabu magħhom l-Spiru l-kelb. Għandkom kelb intom? Le. Tixtiequ li jkollkom kelb? Le, għax nibża. Tibża mill-klieb, ora. Għax 8 neqsin kwart, ara kemm ġew nies, sissa. Tridu nippruvaw niftakru ftit minn ġie. Niftakru naqra, mela. F'nofsinhar l-ewwel wieħed li ġie min kien? il-papa. Kien il-papa l-ewwel wieħed, dak kien l-ewwel wieħed. U mbagħad Il-nanna. bl-ajruplan ġiet Il-sija flera. it-sija Fler ġiet bl-ajruplan. Imbagħad hawnhekk kellna t-siju Salvu u t-sija Rita u l-kuġini Anton u Anna illi ġew bil-vapur ta' Għawdex u daw ġew fis-satejn. Imbagħad bil-Luzzu min ġie hawnhekk Il-sija Mikki. it-siju Mikiel u dak ġie fit-tlieta. U ġimaħu bejsu. Il-qattus iva ġab il-qattus miegħu. Fl-erba' min ġie? Uħtu Marija. Ġiet oħtu Marija. Kien l-qattus. U issa kien U għandna l-kelb, iva anke annimali għandna tajjeb mela fl-erba' waslet oħtu Marija u biex ġiet Marija bil-linja. bil-karozza tal-linja. Imbagħad fil-ħamsa ġiet siju ċens u biex ġiet siju ċens. Bil-linja ġdida. L-antika anzi, bil-karozza tal-linja l-antika dan ġie. Għalkemm ġej nies ta' fis-sitta bil-karettun ġew in-nannu Kalanċ u n-nanna Sunta. Kellhom il-ħmar griżu għax hu kien qed jiġbed il-karettun. Fis-seba' mbagħad bil-karozzin ġiet siju Ġanni. Fis-seba' u kwart Huwa sar Pawlo. ġie Pawlu bil-mutur. Imbagħad fis-seba' u nofs biex ġie dan ġibir rota araw kemm għandna mezzi differenti ta' trasport, kemm ġew mezzi differenti x'imkien hawnhekk imma ma nafux għalfejn s'issa kulħadd ġej iħabbad dan il-bieb. Kemm ġew nies. U fit-8 neqsin kwart, min ġie fit-8 neqsin kwart? Il-nanna Wes, il-nanna Rosi. U n-nanna Rosi ġabu maħħom speċu l-kelb. u ġabu l-Spiru l-kelb u daw kif waslu hawnhekk? Bil-mixi, naħseb daw ma kinux joqogħdu l-bot. Naħseb daw kienu joqogħdu ħalt bis-sima wkoll tajt l-istess raħal. Sa naraw daqsxejn. Ħa naraw jekk fadal xi ħadd ieħor jiġi. X'ħin sar issa? Ħanħabtu l-ewwel ħanħabtu bum bum. Ħabbat il-bib, min ġie? U l-ħin issa sar it-8 Orjulna Ġulja Lin. Tajjeb saru 8 issa. Fit-8 waslet it-sija Doris. Hija ġiet tiġri għax kienet se tasal tard bħas-soltu. Tħobb tkun tardin it-sija Doris imma waslet fit-8 waslet.
jerġgħu inħabtu. Bum bum! Ħabbat il-bib. Min ġie? Araw issa. 5 minuti għaddew minn wara illi ġiet Doris ġiet fit-8 u issa saru it-8 u 5 mela kull ma għaddew huma 5 minuti wara 8. Tajjeb, Orjul, Nodrijan. Tajjeb, dawru ftit, dawru. Saru it-8 u 5 għaddew 5 minuti mill-ewwel law. Fit-8 u 5 minuti jien ġejt niġri minn logħba ballun. U da jien min taħsbu li hu? Tony. Ġulja li net taqranna isem mal-flok. Taj dak huwa ismu Tony ġi. U fej kien da Tony? Għax hawnhekk għandna. Kenna fuq quddiem ukoll il-Tony iva. Tony u Tony. U fej kien da Tony? Il-futbol. Kien qed jilgħab xi logħba futbol jisuhux. U rebaħ naħseb u talaq id-dar. Min jaf rebaħx? Għax jien għamilt min jiġaħ jimmu id-dar. Wara li lesti. U fejn bum bum ħabbat il-bib min ġie. Wasal id-dar hawnhekk Tony. X'taħsbu li se jsib Tony id-dar? Il-familja kollha. Dan-nies kollha li ġew wara kemm ilhom ġejjin nies minn nofsinhar ilhom ġejjin in-nies, L-ewwel ġie l-papa u sa 8 u 5 għadhom ġejjin in-nies. Insomma sa 8 propja għax Tony ġie fit-8 u 5. Ħanaraw mela ħanaraw. U għaliex ġew kollha dawn in-nies? Għax Tony kellu l-birthday. Laq sninu Tony u dan nies kollha għalhekk ġew biex ikunu jistgħu jifirħu miegħu feluq sninu. Araw hawnhekk, hawn kullhom kien imżejjen. Għandna miktub ferħ u awguri, feluq sninek. Jien għandi birthday. Issa nkellmuk lilek stenna ftit. U l-ħin x'ħenu issa? It-8 u kwart. Mela hawnhekk ara x'sab jistennih, Tony, taħsbu li ħa sorpriża sabiħa? Iwa. Tħobbuhom dat tip ta' sorpriżi intom? Iwa. Naħseb kulħadd jieħu gostu. Isib din it-tip ta' sorpriża jekk jidħol id-dar. Fid-dar jien sibt bil-wisq awguri u xewqat sbieħ, rigali u tanniq. Araw hawnhekk. Hawnhekk għandna Tony. Għal Tony mela, għal Tony ara kemm għandu rigali u kemm għandu tiżjien sabiħ. Ma ġejja tittini xi ħaġa l-birthday. Ejja ħanirranġaw l-arloġġ qabel xejn. Saru it-28. Mela orina daqsxejn il-ħin. Tajjeb, Orjolna, saru it-28 issa. X'taħsbu li se jiġri issa fit-28? Jittu kost fil-parti tiegħu. Ħajamlu xi festin tajt. Il-familja u l-ħbieb inġabru flimkien għal festin teluq snini. Aħna nifirħu b'xulxin u nħossuna maqudin. Arawhom inġabru kollha mela biex jifirħu ma' Tony feluq sninu. Qegħdin tarawhom hawnhekk il-familja kollha. Hekk qisu l-familja kollha qiegħda miġbura u x'għandna wkoll hawn fuq. Il-bżiża. Għandna l-bżiża. Żejnu naqra sabiħ ukoll. Għandna jkun fiti. U għaw xisfel xawa u isfel fin-nofs. Għandu il-kejk. Alex 7 snin. Wieħed, snejn, tlieta, 4, 5, 6, 7. Mela kemm għalaq żmien Tony? 7. Għalaq 7 snin Tony u kull ħaġġi biex ikun jista' jifraħ miegħu. Issa tfal, uġobkom qabel xejn dal-ktieb. Issa tafu għalfejn għażil dan il-ktieb.
Għax għodri ħatana. Għaliex, ejja għahdejja, għaliex Adrian u koll da tiċċelebra l snina bħal Tony, imma fil-waqt li Tony seta' jkollu lill-familja kollha miegħu. Adrian ma tistax bħalissa. U kienet naqra mdejqa l-bidu li ma setax tifraħ, mal-ħbib tagħha llum. Imma l-daqstant, aħna llum iddeċidejna li xorta nkantawla ferħu awguri lill-Adrian tajjeb. Mela, minflok ħankantawa lil Tony, aħna se nkantawa lill-Adrian tajjeb hekk. Mela nkantawa aħna. Ċaf xpula. Ferħawguri tal-jum, eluq sninek illum. Ferħawguri lill-Adrian, ferħawguri tal-jum. U Adrian illum iddeċidiet li taqsam xi ħaġa magħkom. Adrian ilha sena li għażlet it-tema tal-Wasalna għal eluq snina. Da żmien il-Wasalna din narawha bħala simbolu importanti ħafna. Aħna ma konniex nafu illi ħatkun daqshekk importanti di sena kif qedtilkom ilha sena taħseb din it-tema għal eluq snina. U aħna llum iddeċidejna li l-pinjata li għamiltilha forma ta' Wasalna aħna llum ħanaqsmuha magħkom ukoll. Tajjeb? Mela, ħajjieħdu posthom. Le. Mela, stennew ftit. Ħalli naqsmu l-pinjata ma' tfal kollha illi ma setgħux jiċċelebraw eluq sninhom bħal Adrian nistennew taħ tagħmluha flimkien, tajjeb? Ħalli tagħmluha flimkien. Mela, x'namlu? 1, 2, 3. Tajjeb. Kemm għandna ħellu x'nieklu mhux kollox ħajjiklu huma tagħmlu. Tajjeb, għall-qalbek. Ejja ħalli nagħlqu kif nagħlqu s-soltu, u mbagħad inkomplu nieħdu pjaċir mela għax bħal Tony Adrian nagħlqet żmienha. Mela. 3, 2, 1. Saħħa narawkom. Idilhom baj Adrian.